den Jobbitschak sehen, mit dem Kohlhaut. Alright? Nein. Lied, ja? Drei, du bist sag sechs. Это вот это видео. Nina me ta kont, per esempio, fil... Me ta kont da skom, ok? Jo, ata me le video. Me ta kont da skom, per esempio. Ase deja. Ons deja najt i lada professuri, e kvara me malta, kif han ta mahom, in ta ajt mahom, hdim ta mahom, one-to-one relationship, no... Lebat it started! Legibili, whatever, insaxion, no morgju, kollox konna nandu. Nis, pero, mux for biex tilħu, biex tajlu għara kem jina brota għara fej wasat fil-ħajja tijaj, mux għassa, taraw xis success personali, jek kalla ta' għon don, ħadmu f'dak id-don, pero, u dak id-don ħadmu msew, pero dak id-don għalli li ħadmu biex intom tkunu f'pożizzjoni illi għadha bitada dak li tallimtu, dak li studjajt, dak li ħdimtu għalih, tkunu tistgħu tduh lil ħadd ieħor. Mhux għas-suċċess jara jilħaq professur tal-qwa kwalità qed immexxi l-istudju dawn l-Amerika l-Amerika kollha kull ħaġa għandi. Le, mhux for success, imma biex dak tallimtu idduh lil ħadd ieħor. Dak huwa l-vera valur tal-ħajja. Ma l-vera din ċabċabtu mhux ġas. Nis, I wish you luck, alright? I wish you luck and follow your dreams, whatever they are. Whatever. Alright? Jiena rid insejr professur tal-qamel. U professur tal-qamel sir. Alright? You know, my parents, though, they don't know how to write and how to read, nothing, they know nothing. Però, nir-ringrazzju ma ħaġa waħda. Illi, qualunque ħolma li kelli, għax, kelli ħafna ħolma, għajġi doppa, għajġi doppa, għatma naf l-għalu li kolli, xieġi t-studi, għadattu, u li, dejjem, tajjeb. U għekku għumintom, jek xidar għumintom mitfad għum tajjeb, għallu għum, they follow whatever they like. Għat diġġal għum, jgħamlu xaħġa bil-fors, għat u għat. That's it. Kross, that's it. Alright? Ejġin għabaj. Għabdu li għilad għestijan? Issa għamlu għamlu għamlu.